Iva hija, naqra kulur mux ħazin dil-ġemanna. Marwell, inti jemmek xandek? Mela, gluten-free chicken breast sandwiches għonek, bitċadni tal-tadam u għanna dawn il-pizzet bil-poached pears, artichokes and goat's cheese. U jekk intom għedin bid-dieta ta' għodux tinkutaw. Ideja kif tagħmlu plattaġin ħafif. Ejja, hej, jiena mbagħad mort xejn ta' risotto wkoll. Għandi xejn ta' risotto bl-aspargi u llum hemmhekk u l-parmiġġan u għandi mbagħad hawnhekk daw l-crumbles bil-gambli u l-ħut ukoll hemmhekk il-ġuħ. Ejja, dil-ġimgħa. Intaw.